Il-ħidma tal-Gvern fis-saħħa u fl-edukazzjoni se tkompli tiġi konsolidata fil-budget għas-sena d-dieħla. Iżda hemm ukoll miżuri li mistennija jkomplu jagħmlu differenza għall-aħjar f'ħajja in-nies. Konxju mill-fatt li s-saħħa mentali għadha tabu u l-istigma dwar dan trid titkisser, il-Gvern se jsaħħaħ il-faċilitajiet għall-kura tas-saħħa mentali. Il-Gvern se jinvesti fi klinika tas-saħħa mentali fit-Tramuntana ta' Malta, kif ukoll ċentru ta' matul il-jum u hostels li jkunu jistgħu jżommu pazjenti bi problemi minuri ta' natura mentali biex jibqgħu jgħixu fil-komunità. Fid-dawl li anke l-kuxjenza dwar l-awtiżmu qed tissaħħaħ, se tiġi żviluppata klinika speċjalizzata fl-iskola primarja tal-Marsa li tipprovdi terapija f'waqta lil tfal affettwati bl-awtiżmu. L-Isptar Mater Dei se jara wkoll binja ġdida għas-servizz tal-outpatients. Miżura sinifikanti hija dik tal-għajnuna medika mhux kontributorja bi ftit aktar minn 5 euro fil-ġimgħa għal persuni miż-żewġin li jbatu b'mart kroniku. Il-kirurgi se jkollhom tagħmir robotiku biex iwettqu operazzjonijiet aktar delikati li jeħtieġu preċiżjoni kbira. Il-Ministru għall-Finanzi semma kif il-kura primarja qed tkompli tilħaq in-nies, partikolarment iċ-Ċentru Pubbliku tas-Saħħa f'Raħal Ġdid ra diversi proġetti pilota jitwildu fi ħdanu. Huwa għalhekk li mis-sena d-dieħla dan il-mudell li qiegħda l-bżonnijiet tas-saħħa għan-nies fin-nofsinhar tal-pajjiż issa se jkun applikat f'ċentru pubbliku ieħor għan-nies fit-Tramuntana. Il-Gvern se jkompli jinvesti f'aktar mediċini biex jassigura l-kura ta' aktar pazjenti Maltin u Għawċin. Dwar l-edukazzjoni, miżura importanti hija li għall-ewwel darba dawk li se jpoġġu għall-eżamijiet tal-Metzek se jagħmlu dan mingħajr ħlas. Il-ġenituri li jibgħatu tfal kollha fi skejjel indipendenti se jgawdu wkoll mit-tnaqqis fit-taxxa għal miżati sa massimu ta' 2,600 euro, jiġifieri żieda ta' 300 euro għal kull wilt. Il-Gvern se jkompli jinvesti fl-edukaturi wara l-ftehim settorali li ra titjib fil-kundizzjonijiet tagħhom u żieda fis-salarji. Fil-budget tas-sena d-dieħla, numru tal-liema supply se jkunu jistgħu jaqilbu bħala għalliema regolari wara li jtemmu b'suċċess korsijiet offruti mill-Istitut għall-Edukazzjoni. L-istudenti se jibqgħu l-qalb tal-qasam edukattiv, hekk kif l-iskejjel se jaslu fit-tielet fażi tal-pjan imsejjaħ il-vjaġġ tiegħi nasal minn toroq differenti. Dan il-programm se jagħti opportunità ta' ġejjieni interessanti għal kull student skont l-abbiltajiet u l-inklinazzjoni ta' kull tifel u tifla. Bilan li jitnaqqas l-istress fost l-istudenti, minn din is-sena skolastika se jitneħħew l-eżamijiet ta' nofs is-sena gradwalment. Minflok se jidħol l-assessjar kontinwu fil-klassi. Mis-sena d-dieħla wkoll, l-istudenti kollha li jattendu skejjel sal-livell sekondarju tal-Istat, tal-Knisja jew indipendenti se jkunu intitolati biex iżuru flimkien ma' żewġ adulti magħhom is-siti u l-mużewijiet ta' Heritage Malta mingħajr ħlas. Iż-żgħażagħ ukoll jissemmew bi prominenza fil-budget fejn apparti li issa hemm il-vot 16 jissemma l-iżvilupp ta' servizz ta' youthwork reġjonali. Dan il-proġett edukattiv informali se jkun offrut fl-iskejjel wara l-ħin tal-iskola. L-isport ukoll se jkompli jgawdi minn investiment u għalhekk se jissoktaw it-tħejjiet brabta max-xogħol fuq il-pixxina ta' fuq ġewwa fil-kumpless sportiv tal-Kottonera. Il-Gvern se jimbarka wkoll fuq il-programm ta' sentejn li matulhom se jirriġenera 18-il post fi 15-il lokalità f'Malta u Għawdex b'investiment ta' 600,000 euro.